Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Nselmilkom u nilqakom għal edizzjoni oħra tal-programm Id-Bassir li jinġib lilkom blajnuna ta' Ejja Bet, programm li se jagħti ħarsa lejn il-kampjonati Ewropej propju qabel il-festa. Jiena min-naħa tiegħi se nagħti ħarsa lejn żewġ logħbiet tal-Kampjonat Premier Ingliż li huma Everton kontra Arsenal li se tintlagħab is-Sibt u Aston Villa kontra Manchester United li se tintlagħab il-Ħadd. Everton kontra Arsenal, logħba li l-karta u anke skont l-odds ta' Ejja Bet Arsenal jibdew bħala favoriti, però nemmen li din hija logħba diffiċli għal Gunners, logħba kontra tim li minkejja li ġej minn telfa ta' 2-0 fi Stamford Bridge kontra Chelsea, xorta waħda nemmen li f'darhom se jagħtu dak kollu li jistgħu biex jiksbu xi punti fil-konfront kontra t-tim immexxi minn Mikel Arteta. Nafu li Goodison Park huwa ground kemm xejn ostili tilab fih. Arsenal ovvjament bir-rebħa li kisbu fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet żammew posthom fil-quċċata tal-klassifika, 2 punti fuq Manchester City. U ovvjament lan tagħhom ħajkun li jiksbu 3 punti mill-logħba ta' nhar is-Sibt anke biex f'dan il-perjodu li fil-kampjonat Ingliż huwa mill-aktar mistenni tal-programmi ta' żmien il-miliet u tal-ewwel tas-sena fejn l-istorja turina li ħafna midrabi dak li jiġri matul dawn il-jiem tal-festi kapaċi jagħti indikazzjoni korretta ta' fejn se jmur ir-rett tal-kampjonat fl-aħħar tal-istaġun. Għaldaqstant, għalkemm Arsenal nemmen li jibdew bħala favoriti, nemmen li ħatkun logħba diffiċli u r-riżultat ta' draw huwa l-aktar wieħed reali. Il-logħba tal-ħadd bejn Aston Villa u Manchester United. Aston Villa tim li s'issa ikollu staġun mill-aktar pożittiv, jinsabu fit-tielet post tal-klassifika, għandhom ċertu livell ta' konsistenza, fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet kisbu rebħa b'rimonta mill-aqwa barra minn darhom. Filwaqt li Manchester United għalkemm għaddejjin minn fażi kemm xejn pożittiva, ir-riżultat rokambolesk ħansejjaħlu hekk li kisbu nhar it-tnejn f'darhom kontra Bournemouth draw ta' 4-4 ellifhom iċ-ċans li jkomplu jitilgħu aktar il fuq fil-klassifika. U personalment nemmen li tim li aspira li jispiċċa fin-naħa ta' fuq tal-klassifika ma jistax jaqla 4 goals f'daru f'logħba li United deru li kienu se jiksbu r-rebħa żambat kellhom jikkuntentaw b'punt wieħed biss kif qedtilkom f'dan id-draw. Aston Villa naħseb li huma waħda mir-realtajiet mill-aktar pożittivi tal-futbol Ingliż. Staġun wara staġun komplew jikkonfermaw ruhom mal-elit ħansejħilhom hekk tal-kampjonat Ingliż. Ovvjament jimmiraw għal rebħa biex iżommu l-pass ma' Arsenal u Manchester City li jinsabu qabilhom fil-klassifika u nemmen anke bħalma jiġdu l-odds ta' Ejja Bet li Aston Villa għandhom jitqiesu bħala favoriti li jiksbu 3 punti minn dan il-konfront. Xorta waħda nemmen li ħatkun logħba bilanċjata, Manchester United minkejja li jaqalaw il-gowl se jiskurjaw ukoll, sabu ċertu stabilità fil-pjan tattiku ta' Ruben Amorim li min-naħa tiegħu naħseb għandu bżonn jaħdem aktar kif jirnexxielu jiddefendi r-riżultat. Għaldaqstant bħala tbassir għal din il-logħba jiena ngħid rebħa għal Aston Villa. Dak kien kollox min-naħa tiegħi għal din il-ġimgħa. Ovvjament ngħaddi l-linja issa l-kelma lill-kollega tiegħi Karl Parnis biex jagħti t-tbassir tiegħu. EjjaBet.com, l-għażla tal-Maltin.
fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com dejjem ilab b'mod responsabbli. Ħbib tal-Kamra Sportiva, il-ġurnata tal-ħamis fiex takkarkom, ekku, grazzi għal eabet.com illum tinaqdu magħna għal-programm Bassir. Dan huwa Karpanis, isel minnkom tgħidu da fejqet illum bħalissa jgħat nistenna l-ittifel qiegħed għaddej waqt training hawnhekk minn ġewwa Kordin u minħabba li kelli diversi impenji ma kellix ċans li nagħmlu mis-solitu postijiet dan il-short ġifiri break minn ħati li nitkellem fuq il-partiti. U għal dan il-weekend għazilt żewġ partiti li waħda kienet tagħmel eku fi żmien iktar antik. Ġifiri ħanitkellmu fuq il-partita Floriana u Stiema. U oħra li kien huwa derbi, dejjem derbi li ħafna minn żmien kien jintlab f'diviżjoni tinqas mill-Premier, kien jintlab fil-First, imma reċentement sar parti mill-kalendarju tal-Premier League. Mela, fuq xiex ħanitkellmu fuq il-partiti Floriana Stiema kif ukoll il-derbi tas-Central North ngħidlu jien, id-derbi bejn Mosta u Naxxar. Mela, nitkellmu l-ewwel ftit fuq il-partita Floriana u Stiema. Floriana qed jokkupaw l-ewwel post u Stiema qegħdin isegwu, nemmen li għalkemm Stiema ġejjin f'tagħhom mhux ħażin, nemmen li Floriana għandhom dik leġġ iktar. U nemmen li allura il-Floriana jistgħu joħorġu rebbieħa u kelli nagħti pronostiku għal din il-partita ħanti nagħti s-sinjal ta' wan, jiġifieri rebħa l-Floriana, minħabba l-fatt li nemmen li Floriana ħajkunu iktar mis-sena l-oħra challengers għal-kampjonat. Għalkemm nemmen li il-kampjonat il-ħamrun jibdew favoriti net warahom nitfa' kemm lil Floriana kif ukoll il-Valletta li huma s-sorpriża sabiħa ta' dis-sena. Għax titqis ukoll li Valletta għadhom kif telgħu mill-First, ġifieri, u dawn allura biex qegħdin hemm għamlu daqsxejn homeworkali. Previżjoni tiegħi nemmen li l-Floriana ħajjieħdu 3 punti minn dil partita storika għal futbol Malti. It-tieni partita kif tiġettilkom, iktar konna naraw dan id-derbi f'diviżjonijiet inferjuri. Iżda llum sar parti mill-ħajja u mill-partiti tal-Premier League. Ħal nitkellmu fuq Mosta u Naxxar. Mosta u Naxxar li sfortunatament in-Naxxar dis-sena reġgħu ma bdewx fuq aspettattivi kbar imma qed narawhom jokkupaw l-aħħar post tal-klassifika b'6 punti u ħajlabu kontra l-Mosta li għandhom fil-preżent 12 punt. Nemmen li għalkemm huwa derbi u ġeneralment derbi imur lejdro, nemmen li Mosta għandhom dik leġġ sakemm il-ritorn fuq il-bankina ta' klab tal-Premier ta' Winston Muscat ma jġibx fortuni oħra lil klab Naxxari. Biss kelli nagħlaq hawnhekk nemmen li kemm Floriana kif ukoll Mosta ħajħorġu rebbieħa fil-konfronti tagħhom. Allura kanati s-sinjal ta' wan għaż-żewġ lobiet bħal dejjem nirringrazzja eabet imma lilkom infakkarkom eżis ħbib tagħna biex jekk se tilabu b'mod responsabbli. Karpanis isellmilkom u jawguralkom il-weekend sportiv li ġej ta' futbol mill-isbaħ. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Kif it-tmiem il-ġimgħa li ġej ser ikollna s-Superkoppa Italjana fl-Arabja Sawdija fi ser naraw li Champions Napoli jilagħbu kontra Milan u rebbieħa tal-Koppa Italja Bologna jisfidaw lill-Inter. Is-serja Taljana ser tkompli b'6 logħbiet oħra mill-ġurnata numru 16 fejn fost l-oħrajn tispikka l-logħba Juventus Roma li ħadd tintlagħab is-sibt fid-9 kwart fl-Allianz Stadium ta' Turin, il-ground li qed taraw fuq l-isfond. Iż-żewġ timijiet ġejjin minn rebħiet Juventus għand Bologna u Roma kontra Como. U din se tkun okkażjoni interessanti għat-tim ta' Giampiero Gasperini kif jekk jirbaħ kontra Juventus
li huma mexxija mill-ex coach tal-Giallorossi Luciano Spalletti jitilgħu jaqsmu l-ewwel post ma' Inter, attwalment Roma għandhom 30, Inter għandhom 33, imma ovvjament in-Nerazzurri ser ikollhom logħba nieqsa fit-tmiem il-ġimgħa. Jiena nemmen ħanaraw logħba kumbattuta ħafna, imma ma neskludix draw dan għaliex sew Juventus u sew Roma qed jilagħbu futbol tajjeb ħafna, Juventus jidher li qegħdin jirkupraw il-forma, Roma qed jilagħbu futbol sabiħ ukoll u għaldaqstant ma nħuġ kbir jekk il-logħba tispiċċa draw. Min-naħa l-oħra il-ħadd fit-tlieta ser ikollna konfront illi fih ser naraw lil Fiorentina jilagħbu kontra Udinese. Fiorentina dejjem minn forma diżastruża jinsabu f'ih il-klassifika, għadhom ma rebħux logħba, pressjoni kbira madwarhom, ċertament ser jilagħbu kontra Udinese illi ġejjin bil-moralori wara li fil-programm tal-ġimgħa li għaddiet elbu liċ-Champions Napoli. Għaldaqstant Paolo Vanoli jekk dejjem ikun għadu coach sakemm nkunu qegħdin naraw din il-logħba tintlab se jkun taħt pressjoni enormi li jġib l-ewwel rebħa l-Fiorentina u forsi jibdew minn hemm irreġgħu l-affarijiet dik li hija l-kwistjoni Fiorentina u jekk isalvaw xew lejla għaliex meta tqis li maddew 15-il logħba u l-Vjola għadhom ma rebħux ir-riskju li jiġu relegati dejjem qiegħed jikber. Il-previżjoni tiegħi għal Fiorentina Udinese sfortunatament ma ngħidx illi l-Vjola jirbħu. Ma nkun sorpriż jekk tirbaħ l-Udinese imma hawnhekk nerġa' ngħid draw. Għaldaqstant il-previżjonijiet tiegħi għal tmiem il-ġimgħa fejn tidħol is-Serje A huma draw bejn Roma u Juventus u draw bejn Fiorentina u Udinese. Dak kien kollox min-naħa tagħna għalissa l-programm Idbassir infakkarkom ukoll illi dawn il-video fit dan l-intervent ser ikollna l-odds li ġentilmen huma provdut lilna mill-isponsor tagħna Ejjabet, infakkarkom biex tilgħu dejjem b'mod responsabbli u infakkarkom ukoll illi dan huwa l-aħħar programm mis-sensiela Idbassir qabel il-waqfa tal-milied. Idbassir issa jirritorna f'Jannar. Ħudu ħsieb! Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejjabet. Dejjem ilagħab b'mod responsabbli.